Għarraba sena fil-grounds tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi bejn għada u nhar is-Sibt 40 atleta u għad kbir ta' volontiera se jkunu impenjati fil-maratona sabiħ li tagħti. Il-preparazzjonijiet u t-taħriġ tal-atleti bħalissa jinsabu fl-aqwa tagħhom. Rajt morna tajjeb ħafna, inna nippreparaw ħafna trainings li darbit fil-ġimgħa. Impenjajna ruħna ħafna naħseb li nħossnu preparati biżżejjed. L-entużjażmu u l-altruiżmu qed jirrenja fost l-atleti li ser jipparteċipaw fit-53 siegħa tal-logħob kontinwu tal-volleyball. Apparti minn hekk għatta karità ħaġa tajba. Matul dan l-avveniment sportiv ser jinġabru fondi għad-Dar tal-Providenza. Tuna kemm jista' jkun donazzjonijiet ħalli ngħinu l-Dar tal-Providenza. Is-somma li nġabret is-sena li għaddiet kienet tal-fuq minn 290,000 euro. L-organizzaturi jridu li din l-attività isservi wkoll bħala ħarġa għall-familja. Din il-maratona tinvolvi lil kulħadd u l-antan huwa li tolqot lil kulħadd. Miż-żgħażagħ il-plejers li bħalissa tarahom warajja jitrenjaw għall-familja kollha u l-antana huwa li l-familji jitilgħu. Apparti spettaklu sportiv, l-ambjent ser joffri spettaklu mużikali minn kantanti u gruppi, kif ukoll l-ambjent mill-isbaħ għal-ikel u xorb fil-beraħ. Il-President ta' Malta ser jiftaħ il-maratona sabiħ li tagħti.